L-Aġenziji ta' Klassifikazzjoni ta' Kreditu Internazzjonali bħal Fitch huma kejl importanti għal pajjiż. Iżda, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq illi huwa iktar konfortat mill-fatt li r-rapporti jirriflettu dak li qed jgħidu l-familji Maltin u Għawċin u li jgħidu dawk il-kumpaniji li jimpjegawhom. Ġifieri l-ekonomija sejra tajjeb hawn daqqa tajba u din id-daqqa ilha sejra u ħadd kompli għaddejja li l-livell tal-għajxin tal-familji huwa aħjar milli kien 3 snilu u il-fatt li għaw aktar flus fidejn. Mhux mawx problemi, mhux mawx xorta min qiegħed ibati biex ilaħħaq mal-ħajja dawk huma realtajiet li aħna qatt ma ħanejdulhom perċezzjonijiet kif mhux ħanejdu li hija perċezzjoni faqat. Hija realtà li ħankomplu nikkumbattuha. Iżda il-livell tal-għajxin ta' ħafna familji tjieb sostanzjalment. F'kumment fuq One Radio il-Prim Ministru sqar li dan huwa rifless mill-fatt li iktar persuni qegħdin isibu impjieg u mhux jgħixu fuq il-benefiċċji soċjali bit-tnaqqis tal-income tax u childcare b'xejn fost oħrajn li waslu biex iktar familji jidħlu fil-faxxa tal-middle class. Joseph Muscat fakkar kif il-Gvern wiret ekonomija li r-rating tagħha kien negattiv u fi 3 snin ta' Gvern Laburista tiebet għal stabbli u issa saħansitra laħqet il-livell ta' pożittiv. U għaliex dan kollu minħabba traħħis tad-kontijiet tad-dawru tal-ilma li nibqgħu nirrepetuha m'għandix tittieħed for granted hija deċiżjoni kbira li dan il-Gvern u li rnexxielna inwettqu permezz tal-qalba tal-gass bidħul tat-tanker temporanju aħna xtaqna li jkun pipeline mal-ewwel għall-Italja li kieku il-Gvern ta' qabel ħadem, il-Gvern ta' qabel ma kien għamel kważi xejn dwar dan il-pipeline. Waqt l-intervent telefoniku l-Prim Ministru għamel referenza t-taħdidiet li għaddejjin bejn l-Air Malta u l-ħaddiema tagħha. Tama li jkollhom soluzzjoni li tkun waħda tajba fadal ħafna xogħol xi jsir jiġifieri biex l-Air Malta mill-mess li ħallija fija l-Gvern ta' qabel aħna rnexxielna nagħmlu it-turnaround fadal ħafna u ħafna xogħol li għandu jsir. Iżda l-Prim Ministru rrimarka li minkejja l-ħidma u l-progress li sar sissa mill-Gvern il-qofol tal-ħidma għadha trid tintlaħaq. Fiduċjuż illi laqwas minn għall-pajjiżna xorta għadu jrid jiġi jekk inkomplu kif ħankomplu naħdmu flimkien bis-sapport tal-poplu kollu għaż milli ġej.